Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-iżvilupp ekonomiku u l-kwalità tal-ħajja tan-nies għandhom jimxu flimkien b'rispett sħiħ lejn xulxin. Qal li kulħadd għandu dritt tal-kwalità tal-ħajja u mhux aċċettabbli li xi ħadd jimxi l quddiem u jagħmel li jrid u ħadd ieħor ibati. F'attività politika fin-Nadur Għawdex il-kap nazzjonalista qal li għalih mhux aċċettabbli li għax persuna jew kumpanija qed tinvesti u tibni dawk tal-madwar iridu joqogħdu turifnati sakemm ikun għaddej il-proġett. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm dak li sejjaħ livable communities. Saħaq fuq l-importanza ta' investiment infrastrutturali u staqsa x'jiswa li jkollok lokalità imqasma sewwa iżda b'kunsili lokali mingħajr setat u fondi. Dr. Grech tkellem dwar is-sigurtà fil-lokalità għal li ma jħux pjaċir jara l-forzi tal-ordni ma jkunux rispettati u saħaq li jistħoq ir-rispett kollu. Qal li l-Partit Nazzjonalista mhux biss jemmen fihom imma jagħtihom l-investiment, l-appoġġ sħiħ, taħriġ, diskors politiku u direzzjoni. Tkellem ukoll dwar ambjent sostenibbli u s-saħħa mentali. Qal li inutli li l-Gvern jitkellem fuq it-tkabbir ekonomiku u ħafna jbatu minħabba nuqqas ta' pjanar. Il-kap nazzjonalista jkritika li l-Gvern li qal m'għandux irrida politika li jwettaq dak li hemm bżonn li jsir jew għax qal ma jridx jew għax marbut u mhux ħieles. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jwettaq dak li hemm bżonn u flimkien mal-imsieħba soċjali. Tenna l-appell biex il-Gvern ma jibqax jintaxxa l-kola qal li l-Gvern għandu jagħti tax credits lil min iħaddem biex kunu aktar kompetittivi u jinvestu aktar. Dr. Grech qal li dak u l-mod kif tmexxi bilgħaqal u pjan. Semma tnaqqis tat-taxxa l-ġenituri li rimarka li qed jinvestu fis-soċjetà tal-lum u ta' għada. Qal li parent rate mhux biss għandha titbaxxa imma għandha titneħħa l-capping rate sakemm it-tfal ikunu qed jistudjaw. Dr. Grech qal li ħares lejn il-politika bis-serjetà biex jagħmel il-ħajja tal-poplu aħjar. Tenna li ma' Gvern Nazzjonalista l-poplu se jkun qed jgħix aħjar għax jinvesti b'mod li jagħmel sens u sostenibbli. Wieħed li d-deċiżjonijiet ikunu bil-għaqal u fuq pjan.